nilqakom miegħi ħbieb għall-programm tal-lum. Dan għodu irċevejt ħafna messaġġi mingħand telespettaturi tiegħi qaluli prosit xi waħda kellek il-bieraħ bħala background qaluli ibda itfalna xi ħaġa hekk warajk. Fidili ġabkom il-bambin ukoll. Kont naħsibkom aktar ċwieċ jien u bħanan. Issa kif għadtilkom diġà dik tal-bieraħ kienet ċajta mingħand id-direttriċi tiegħi u jiena bħala kavallier Templar ma nistax nagħmel background simili għax jiena meta ftit tal-ġranet ilu sirt Templar Knight ħadt il-vot ta' chastity, kastità u bitratti u backgrounds simili li huma tentazzjonijiet kbar għalija faċli illi dan il-vot ta' chastity inġibu daħna li mhux sew. Issa illum iddeċidejt illi tal-aħħar for the last time nitfa background ieħor sewwa kif qed taraw jekk jiskarsa il-ħalib m'għandniex problema u ħaġa oħra li rid ngħid dawk illi xi mod jew ieħor ikkuntattjawni dalgħodu illi għal raġunijiet ovvji kienu kollha rġiel. Għaluli l-aħjar biċċa għattejta bejk. Għaluli aħna mhux fik u f'dak li qed tgħid konna interessati imma f'dik li kellek warajk. Għaluli missek qomt tlaqt ħalli naraw l-istampa sħiħa. U intom il-Kavallier Templar kemm ħsibtuh baħnan. U mhux hekk nibqgħu tgħid nitlaq biex taraw kollox bejnietna l-ewwel rajta kollha jien. U mbagħad għall-programm ħbejt ilkom l-aqwa. Huwa t-Templar Knight fidil kif taħsbuh. Anyway, dak illi kelli x'ngħidilkom nispera illi ma titolbunix iktar backgrounds simili. Għax ħanajdilkom jekk ikun hemm xi ħadd jitlobni xi background simili ritratt ta' Madre Teresa jew ta' Santa Teresa tal-Bambin Ġesù nitfa'. All right, ħalli ma noqogħdux nitkesħu, dan huwa program serju u nżommuh tali. Saħħa.